Għal-ġenerazzjonijiet sħaħ il-ġostra u sport li għal nostalġija, sport li daħal fil-kultura Maltija u li fortunatament, grazzi wkoll għal-Kumitat Ġostra Msida, għadu jiġi prattikat sal-lum. Arblum dendel għal fuq il-baħar tal-Msida midlu kollu b'taħlita li tiżloq ħafna bil-bnadar imdendla miegħu u fuq kollox grupp ta' żgħażagħ entużjasti u passjoni li ma bħala li fit-tmiem sena ħidma ikunu qed iħarsu l-qudiem lejn din il-kompetizzjoni. Ibdew il-proċess tagħna xi tliet xhur qabel, induru għall-sponsors biex niġbru t-tazzi u x-xaħam u hekk, sponsorjawna n-nies, u mbagħad niġu narmaw l-arblu hekk, nintaqgħu mal-plejers nagħmlu laqgħat biex intuhom ċertu regoli. Nifru nżommu laqgħa u mbagħad niġu hawnhekk nitilgħu. Avventura, tu gostu. Unek ħanarawk, forse nis kull ma ħajarawk tiġri, pero hija faċli fil-verda. Mhux faċli. Madankollu din is-sena l-ġostra għandha sinifikat speċjali e kif hija l-aħħar waħda li fiha se jintuża l-arblu li ilu jintuża għal madwar 57 sena. Mis-sena d-dieħla u wara snin ta' ħidma bla waqfin mill-Kumitat, għal-ġostra tal-Msida mistenni iż-żanżan arblu ġdid illi diġà beda x-xogħol fuqhom. Iltqajna ma' Duncan Muscat eżattament qabel bdiet il-ġostra u fit-tmiem ħidma diffiċli li kellu biex iħejji kollox għall-bidu tal-ġostra. Hija logħba tradizzjonali. Aħna fl-Msida għandna nagħmluha mill-1892. Wardri logħba antika kienet iżdir minn żmien il-kavallieri. Fosthom nirringrazzjahom għax billi nagħmlu aħna bis-saħħa tagħhom xtrajna arblu ġdid. Fadlinna oħra spejjeż biex irdu nirranġawh biex jekk Alla jrid san oħra inżansnu l-arblu ġdid. Lil Duncan rajni ħeden del-bnadar mal-arblu u wara jidilku b'taħlita speċjali iżda fuq kollox sigrieta. Nies jgħidu li delliktu bix-xaħam, però taħlita x'fiha? Taħlita daqsxejn nifhimni, ibsa. Fiha ħafna materjal diffiċli, fosthom hemm grejs sapun u affarijiet hekk, tifhem? Huwa segret. Hemm segret ejwa. Fiha affarijiet li tiżlohom. Għal Joe Bovet il-ġostra tfisser ħafna huwa wieħed mill-veterani tagħha, iżda li sfortunatament saħħtu ma ħallitux jieħu sehem attiv iktar bħal sħabu. Dejjem trauma kara bħalissa jiena kif jaf is-senjur. Tajjeb issa l-mulej kitini sen oħra, jekk Alla jrid, forsi l-Madonna nerġa' ntaqa' magħhom. Emozzjonat jgħidilna li t-tamma tiegħu li San Giuseppe tal-Msida jżomm idejh fuqu u jtieħ il-grazzja li anke s-sena d-dieħla ikun flimkien ma' sħabu għall-ġostra tal-Msida.